Ġi identifikat bħala Qin He Huang, iċ-Ċiniż ta' 26 sena li tilef ħajtu traġikament is-sibt filgħaxija meta ċeda xi ġebel f'Kemmuna waqt li kien għaddej b'ġet ski minn taħtu. TVM News segwa mill-qrib l-operazzjoni komplessa li demet għaddejja kważi 24 siegħa biex kemm il-katavru tar-raġel kif ukoll il-ġet ski li kien fuqu setgħu jinħarġu minn taħt il-blat. Sorsi spjegaw ma' TVM News li talba l-għajnuna daħlet fil-Kamra tal-Kontroll tal-Protezzjoni Ċivili s-sibt filgħaxija għal ħabta tas-seba' minnu fih indbagħtu uffiċjali mis-sezzjoni marittima tal-Protezzjoni Ċivili ta' Għawdex bl-assistenza ta' unit oħra minn Malta. Fl-istess waqt fuq il-post waslet ukoll patrol boat tal-Forzi Armati ta' Malta u bdiet operazzjoni konġunta ta' tfittxija. Waqt li kien hemm tħassib serju li seta' jċedi aktar blat, membri tal-Forzi Armati telgħu fuq l-irdum biex jevalwaw is-sitwazzjoni minn fuq, filwaqt li rescue swimmers u għaddasa tal-Protezzjoni Ċivili qabżu l-baħar u bdew it-tfittxija taħt l-ilma. Kien fi ftit minuti biss li żewġ uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili rnexxilhom jillokalizzaw lir-raġel maqbut taħt il-blat, ma li ġie konfermat li ma kienet juri l-ebda sinjali ta' ħajja, ġiet infurmata l-Pulizija li minnaħa tagħha qabżat lill-Maġistrat tal-Assa u nħatret inkjesta. Dak il-lejl stess l-għaddasa tal-Protezzjoni Ċivili baqgħu fuq il-post għaddejjin bl-operazzjoni biex joħorġu lir-raġel minn taħt il-blat. Madankollu jirriżulta li kien hemm bżonn ta' mira aktar speċjalizzat biex l-operazzjoni tkun tista' titkompla b'mod sigur. Il-ħadd filgħodu ntażel kuntrattur u beda l-vjaġġ ta' barkun Mammar Bikrejn lejn Kemmuna. Sa dan it-tant il-Pulizija u l-Forzi Armati baqgħu fuq il-post biex jassiguraw li ħadd ma jersaq viċin iż-żona. Filmati minn drone li kiseb TVM News juru l-operazzjoni delikata li kienet għaddejja kemm minħabba r-riskju li jċedi aktar blat u anke minħabba l-kumplessità biex il-katavru jinħareġ mingħajr ma jinħolqu aktar riski. Kien l-ħabta tas-sitta tal-ħadd filgħaxija li blużu ta' tamir speċjalizzat il-blat tneħħiet u setgħu jittellaw il-katavru tar-raġel u l-ġet ski li kien fuqu. Minn hemm il-katavru tieħed brib tal-Protezzjoni Ċivili sal-Port tal-Imġar f'Għawdex fejn esperti forensiċi wettqu l-ewwel eżamijiet fuq il-post qabel il-każ għadda formalment fidejn il-Pulizija għall-investigazzjonijiet li għadhom għaddejjin.